Inqat' magħna għal-jumejn fejn l-arti, il-fidi u l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. Il-ħadd it-tajjeb. Illum 17 ta' Settembru l-24 ħadd ta' matul is-sena nilqakom għal din il-quddiesa minn din il-Knisja fil-Ħamrun iddedikata lil Madonna tad-Doluri. Imexxi l-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mar-Rettur tal-Knisja Don Timon Merċieqa u Monsinjur Anton Guder li ta' kuljum jagħti servizz hawnhekk. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Aħna niċċelebraw din il-quddiesa fl-24 ħadd ta' matul is-sena mill-kappella mill-Knisja ta' Marija Addolorata ġewwa l-Ħamrun. Insellmu wkoll lil din il-komunità, nitolbu ħafna biex Sitna Marija tinterċedi għalina fil-mumenti kollha ta' diffikultà li ngħaddu minnhom fil-ħajja. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ħuti fil-bidu ta' din quddiesa għadnu bietna kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jingħadni b'tafna bil-sieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu bil-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna l-lubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, naturġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu,
Mulej Alla ħaruf Alla bin il-missier. Tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-Oli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Ħares lejna u Alla li taħlaq u tmexxi kollox u għatina li naqduk b'qalbna kollha biex inġarbu l-qawwa tal-ħniena tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ben Sirak. Għada fuq illa dawn ukoll ta' min jistmerrom u l-bniedem midneb mimli bijom. Min ifittex jitħallas bidejh isib ħlasu minant il-mulej li fli sewwa dnubietu. Aħfer il-proxmu dnubietu imbagħad titlob u dnubietek jinħafrulek. Bniedem irawwa mada pal-ieħor, imbagħad se jfittex fej għan minant il-mulej. Min bniedem bħalu m'għandux ħniena, imbagħad se jitlob għal dnubietu. Jekk bniedem jibqa' m'għaddab, min se jpattilu għal dnubietu. Ftakar fl-aħħar ta' ħajtek u jieqaf mill-mibeda, ftakar fit-taħsir u l-mewt u oqgħod għall-kmandamenti. Ftakar fil-kmandamenti u toboċċi l-proxmu. Ftakar fil-patt tal-oli u għala għajnejk għall-offiża. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, ħanin u twajjeb il-mulej fl-imkien. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek flimkien u twajjeb il-mulej u jaħfer dnubietek kollha. Ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħniena flimkien u twajjeb il-mulej. Ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkolla għal dejjem. Ma mexxix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqna ħżunietna. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Daqskemm huma smewwiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daqskemm mbiet il-vant mill-punent, hekk jbiet minna ħtijietna. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ħadd midna ma jgħix għalih innifsu u ħadd ma jmut għalih innifsu. Jekk ngħixu għall-mulej. Jekk immutu għall-mulej. Sew jekk ngħixu, mela, sew jekk immutu, aħna tal-mulej. Kristu għalhekk miet u rxoxta biex ikun sit kemm tal-ħajjin u kemm tal-mejtin. Il-kelma tal-mulej. Alleluia.
natikom komandament ġdid jgħid il-mulej li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Pietru ressaq lejn Ġesu u qallu: Mulej, xi kemm il-darba jrid jonqosni ħija biex jiena naħfillu? Sa 7 darbiet? Wieġbu Ġesu: Ma ngħidlikx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-santna tas-smawiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li rid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbih u martu u liedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej inxteħed qudiemu jitolbu jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-Sinjur ġitu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafillu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih mid-dinar. Qabdu minn onqu u beda jafsu. Ħallas dejnek qallu. Il-qaddej sieħbu inxteħed qudiemu jitolbu bil-ħnina u jgħidlu: Stabar ftit bija u rodlok. Imma dak ma rridx jaf, mar u xeħtu il-ħabs sa ma jrod kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddej jaraw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata għalih u qallu: Ja qaddej ħażin, meta jiena ħfirt lek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek int ukoll tħenqal sieħbek kif ħennejt jien għalik? U saħan bl-aħrax is-Sinjur għalih u taħ f'idejn min jaħqru sa ma jrod kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smawiet jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Il-kelma tal-mulej. Pietru fissimna l-koll jagħmel domanda importanti lil Ġesu. Domanda li ħafna drabi fil-ħajja tagħna tiġi mingħajr forsi ma rridu, jkun naqasna xi ħadd, ngħaddu minn mument diffiċli u mingħajr ma trid timtela bir-rabja. Mulej, xi kemm il-darba jrid jonqosni ħija biex jiena naħfirlu. Sa 7 darbiet diġà Pietru fl-iskola ta' Ġesu qiegħed jitgħallem ikun ġenerus għax in-numru 7 ifisser kwantità kbira. Imma Ġesu fir-risposta tiegħu jagħtih numru li fil-mentalità ta' żmien Ġesu ifisser numru bla tarf. Ma ngħidlek sa 7 darbiet li huwa ħafna, imma sa 77 darba. U biex jipprova jispjega iżjed x'qed jipprova jgħidlu lil Pietru, Ġesu jagħtina din il-parabola li fiha wkoll ċertu enfasi. Nagħtu pereżempju id-differenza li jagħmel Ġesu bejn id-dejn
li għandu jħallas l-ewwel qaddej. Il-qaddej li għandu jagħti somma kbira lis-sit. U Ġesu fil-parabola li jagħti jgħid li kellu jagħti 10,000 talent. Issa talent kien qies għad-deheb u l-fidda. U kienet kwantità kbira. Illum biex inti tifhem x'issarraf il-kejl u l-qis ta' talent u allura 10,000 talent, qed nitkellmu bil-miljuni, mhux inqas bil-miljuni. L-istudjużi jgħidilna bl-ekonomija tal-lum biex inti terġa' tħallas somma ta' 10,000 talent trid tħallas il-miljuni. Mentri Ġesu juża mbagħad numru ieħor u kejl ieħor. Qaddejn li l-qaddej għandu jagħti lil issieħbu l-qaddej, mela hemm id-dejn bejn is-sit u l-qaddej, dak li kellu jagħti ħafna. Imbagħad hemm dejn iżgħar. Għaliex iżgħar? Għax Ġesu jgħid kien dejn ta' 100 dinar. Dinar kienet il-paga ta' ġurnata, id-denarius, paga ta' ġurnata. Mela hemm differenza bejn 100 ġurnata paga, mhux ftit, imma 100 ġurnata paga, naqra iżjed minn 3 xhur, u miljuni li trid tagħti. Hemm ukoll xebħ importanti, mela hemm differenza bejn id-dejn tal-qaddej mas-sit u d-dejn bejn il-qaddejja. Hemm differenza kbira bejn miljuni u 100 ġurnata xogħol. Imma hemm ukoll xebħ. Ix-xebħ huwa fit-talba lil qaddejja wieħed lis-sit u ieħor lil qaddej sieħbu jagħmlu stabar ftit bija u rrodlok. Stabar ftit bija u rrodlok. Li mgħallem il-qaddej sit tal-qaddej iħenna l-qaddej. Is-Sinjur jgħid Ġesu fl-istorja li rrakkonta ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u mhux qallu ħanistabar bik ta' nistennew le, ħafirlu dejnu. Immaġin inti ikollok kont tal-miljuni u hemm minnhom lil min għandek tagħti insa kollox ta' insa kollox. Inti mhux tkun isek irbaħt il-lotterija naqra iżjed. Insa kollox. Il-qaddej batu ħafirlu dejnu s-sit. Imma x'jagħmel dan il-qaddej? Ma sieħbu ma jagħmilx l-istess. Kellu x-xorti li sab sit u ħafillu l-miljuni. Isib il-sieħbu li għandu jagħtih 100 ġurnata xogħol u jridhom bil-fors. U l-qaddej sieħbu jagħmilu l-istess talba. Stabar ftit bija u rrodlok imma ma rridx jaf. Aħna ħafna drabi nagħmlu hekk bejnietna l-aħwa ta'. U l-mulej din l-istorja jgħidilna biex nirriflettu ftit kif inġibu ruħna bejnietna. Immorru quddiem Alla u fis-sagrament tal-qrar nitolbuh maħfra ta' dnubietna kollha. U l-mulej li ħallas għal dnubietna bid-demm ta' ibnu jaħfrilna dnubietna. Imma x'idi x-xewqa tal-missier li aħna l-ulied nittrattaw lill-uliedu bħalma jagħmelu magħna. U fil-fatt hija kważi kważi taqsim il-qalb dak li issit jgħid lil qaddej li mbagħad jgħidlu kemm inti ħażin għaża kemm inti kattiv. Ja qaddej ħażin, meta jiena ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena,
ma kienx imissek intu kol tħenna l-sieħbek kif ħennejt jien għalik. Mela l-istorja li rrakkontanna Ġesu llum tittejdinna ftakru dejjem kif iħenn għalikom, kif iħenn għalik Alla. Alla jħenn għalik dejjem. Il-Papa Franġisku jħobb jirrepeti, Alla ma jgħja qatt jaħfirlek. Aħna kultant niddejqu ngħidulu aħfirli. Forsi mħabbar is-supervja jew ir-rasi b'Satana. U allura nifmu għaliex meta Ġesu għallimna t-talba tiegħu fis-seba' talbiet li għallimna fil-missierna li aħna min jaf kemm il-darba ngħiduhom. Għallimna wkoll ngħidu aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Bħalma naħfru. Issa dina xabla li għandha x-xafra taqta' miż-żewġ naħat. Għax inti kif tista' tifhimha din it-talba? Aħfirli daqskemm naħfer, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Imma tista' wkoll tkun impenn. Jien se naħfer lil min ħati għalija, mela inti aħfirli wkoll jekk jogħġbok. Alla din it-talba ma jiġ ħada qatt. Aħfrilna dnubietna għax aħna naħfru lil min ħati għalina. Bħalma naħfru lil min ħati għalina. L-aħwa, il-Vanġelu tal-lum mhux faċli. Hemm ktieb miktub qabel Ġesu, xi ftit mijiet ta' snin, il-ktieb ta' Bin Sirak għandu din l-espressjoni sabiħa, dan il-vers li qrajna propju fl-ewwel qari llum mill-kap 27 ta' Bin Sirak, li jiġbor ukoll it-talim li twassal Ġesu. Aħfer il-proxmu dnubietu u mbagħad titlob u dnubietek jinħafrulek. Kemm hi sabiħa din il-kelma ta' Alla, kelma antika. It-talim ta' Ġesu jirrepeti dan l-erf ta' Bin Sirak, din il-kelma ta' Alla miktuba mijiet ta' snin qabel Ġesu. Aħfer il-proxmu dnubietu imbagħad titlob u dnubietek jinħafrulek. Aħna fil-bidu tal-Qudiesa l-aħwa ngħidulu aħfrinna dnubietna, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt mirjieti. Aħna biċna minn quddiem ngħidulu li għandna id-dejn miegħu u s-saċerdot fisem Alla jgħidilna iħenna lina Alla jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Hekk jagħmel ukoll is-saċerdot fisem Alla meta jgħidlek jiena naħfirlek dnubietek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Mur u għamel l-istess ma' ħuk u ma' oħtok. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissem il-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissem mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħalġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu għalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kolba mqazza u tela s-sema u jgħid fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben
jum weġġa flimkien mal-missier u mal-iber u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, Qaddisa, Kattolika, Apostolika, nisqar ma'mudija waħda l-mafra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti fid-dawl tal-kelma ta' Ġesu, ejjew nitolbu l-grazzja li aħna naħfru lil xulxin mill-qalb. Nitolbu għal paċi fid-dinja biex il-mulej idawwa l-qlub u l-imħuħ tal-bnedmin ħalli naħdmu għal paċi u nwaqfu kull ġlied u kull gwerra. Nitolbu kal-qdusija tiegħu il-Papa għalina l-isfijiet mod speċjali dawk li se nkunu flimkien mal-Papa fix-xahar ta' Ottubru għal din il-laqa jgħidula sinodu se nkunu 400 isqof u anke esperti oħrajn lajċi biex nitolbu u naraw il-mulej jrid għall-Knisja tiegħu f'dan iż-żmien. Nitolbu ħafna id-don tal-Ispirtu Qaddis tal-mulej għas-sinodu. Nitolbu. Din il-ġimgħa wkoll li bdejna niċċelebraw l-anniversarju tal-indipendenza ta' pajjiżna ejjew nitolbu għal din l-art ħelwa biex il-mulej kif dejjem ħarisa ikompli ħarisa. Nitolbu. L-interċessjoni ta' Sitna Marija Dolorata ejjew nitolbu għal ħutna morda għal daw kollha li għaddejjin xi mument ta' diffikultà jew ansjetà biex il-mulej jkun il-faraġ tagħhom. Nitolbu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna, għatina l-għajnuna tiegħek ħalli twettaq it-talbit tagħna u twassalna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sina. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħelna lina mulej u isma' t-talb tagħna ilqa' bit-tjieba dawn l-offerti tal-qaddejja tiegħek biex l-offerta li għal ġieħ ta' ismek saritlek minn kull wieħed waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sina. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għaxin fil-ħina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battinna li libnek il-waħdini biex jifdina. U rittu jsir bniedem bħalna f'kollox
minn barra dnub. Biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. L-obbedjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżobbedjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 li Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-sma. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-sma. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġnim Qazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Gaetano, San George Preka u l-qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għal ma nafru lil milu ħati għalina, la ddaħalniex bit-tiġrib. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebor li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li għat li l-apostli tijak inħallilkom is-slim, natikom is-slim tijaj. La tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijak. Għatija slimu laqda li jintrid fija li taħxu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħed nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħed nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħed nubiet ta' dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-mistiru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet ta' dinja. Ħennin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jmiss kelma waħda u ruħi.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nadurawko Ġesu mberkuk. Sitna Marija Dolorata, itlob għalina. Nitolbu. Għamel mulej li d-don tas-sema li rċivejna jaħdem bil-qawwa tiegħu fir-ruħ u l-ġisem tagħna u li f'kull ma nagħmlu imexxina dejjem hu mhux is-sensi tagħna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum minn din il-Knisja dedikata lil Madonna tad-Duluri. Infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna jinsab għal-bejħ. Min jixtieq jakkwistaħ huwa mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-inaqgħtu magħna u nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.